Il-Bank of Valletta ħabbar subija ġdida ma' fornitur ta' servizzi finanzjarji rinomat internazzjonali għal tranzazzjonijiet fid-dollaru Amerikan. Is-subija tal-BOV saret ma' Citi u permezz tagħha se jiżdied l-aċċess dirett għas servizzi tal-flus kontanti tad-dollaru Amerikan. Il-kap eżekuttiv tal-BOV Kenneth Farrugia qal li din ir-relazzjoni bankarja ma' Citi hija pass ieħor importanti fil-mixja strateġika tal-bank biex jagħti lil klijenti personali u kummerċjali l-opportunità li jeżegwixxu pagamenti internazzjonali. Fisser il-governanza u l-standards tal-bank bħala b'saħħithom ħafna biex il-BOV irnexxielu jaħdem ma' kumpanija fis-suq globali bħalma hija Citi. Citi taħdem għal bosta istituzzjonijiet u organizzazzjoni ewlenija fl-amministrar tal-ġid. Dan apparti li Citi huwa bank personali rinomat fis-suq domestiku fl-Amerika. Emilios Kyriasu, uffiċjal ta' Citi għal Greċja, Ċipru u Malta, wera s-sodisfazzjon subija ġdida mal-BOV. Qal li l-kompetenza internazzjonali ta' Citi se tiżgura li bank bħal BOV jilħaq l-ambizzjonijiet strateġiċi tiegħu. Intant din il-ġimgħa il-BOV ħabbar profitt ta' qabel it-taxxa ta' ftit aktar minn 105 miljun euro għall-ewwel nofs ta' din is-sena. It-tul tal-bank inmilqud b'mod pożittiv minn diversi negozji tal-bank, primarjament il-kamp tas-self personali u lejn in-negozju u dak marbut mal-proprjetà. Dan apparti dħul ieħor mill-kamp tal-investimenti. Dan is-suċċess ġie attribwit għal fatt li l-ekonomija Maltija qed tesperjenza tkabbir.